Nilqakom lura l-programm Flusek kun il-qamija jissal il-Kristin Saliba. Kristin, nsellim lek kun il-qak fil-programm. Kristin, illum il-ġurnata, x'inhu ma raġunijiet li klienti ġeneralment iżuru ferra tal-bank? Il-klienti tagħna jkollhom bżonn ħafna servizzi, fosthom jinnaf jiġu jsarfu ċekk, jiġu jagħmlu depositi, jiġu jiġbdu, jiġu jisaqsu fuq investimenti jew loans, jiġu jekk ikollhom xi problema bil-cards jew inkella kif jaħdem xi servizz. Daw huma ftit min qed insemmilek għax imbagħad hemm affarijiet oħra iktar komplikati, ma ġeneralment dak huwa n-norma tal-ġurnata tagħna tax-xogħol. Minn dawn ix-xenarji hemm ċirkostanzi fejn wieħed jista' jagħmel użu minn alternattivi diġitali biex jifranka l-ħin jew jista' jinqeda b'mod aktar komdu. Ara, jekk inti tgħaddi sift filgħodu u wara xi bifta bank tinduna kemm iva jista' jkun hemm, għax tibda tgħid dawn is possibbli kollha għandhom bżonn is-servizzi kollha li qed insemmu. Ara, hemm ħafna affarijiet hija iktar sens ta' kultura u forsi nedukaw naqra lilna nfusna. Per eżempju, jekk inti trid tiġbed m'għandekx għalfej tmur il-bank biex tiġbed, illum għaw ATMs f'kull raħal u belt ta' Malta u Għawdex. U ġiri anka mhux waħda ssib, issib nejja u tlieta. Jekk inti pereżempju tixtieq tagħmel depositu barra li għandek l-ATMs, ġeneralment ġo l-bank stess jeżistu mekkaniżmu li inti tista' tmur u jagħmlulek pereżempju l-istaff jgħinu kif tagħmel id-depositu waħdek, m'għandekx għalfejn li toqgħod tmur. Pereżempju jekk inti wkoll tixtieq jistaqsi fuq xi loni u xi investimenti, illum bl-internet ħad tara il-banek kollha għandhom il-websites tagħhom fejn inti tista' tidħol u tara xi informazzjoni li tkun tixtieq. Loans ukoll, jiġifieri tista' tara ħafna llum saħansitra pereżempju tista' tikkalkula inti kemm jekk inti x'inti tolata li tieħu loan jew inti kemm inti tixtieq jiena pereżempju tgħid jiena nixtri dar tiegħi ħalli nara kemm isellif nil-bank u hemm makkinarju jiġifieri ġeneralment għal kull raġuni tista' tieqed minn kollox. Pereżempju, ukoll il-banek għandhom il-customer service center tagħhom. Jekk ma jkunux jistgħu jsolvulek il-problema dak il-ħin, ġeneralment jibgħatu email il-ferra tiegħek u imbagħad iċemplulek biex speċi jidħlu iktar fil-problema li tkun biex jsolvulek saħansitra minn fuq it-telefon ġeneralment. Kollha kemm aħna xi darba jkollna bżonn nisselfu mill-bank, però x'inhu huma l-aktar raġunijiet komuni ta' self u kif wieħed għandu jipprepara ruħu għal dan? Ara, ġeneralment is-self jista' jsir fuq kollox ġeneralment jekk għandi bżonn nixtri karozza, ħansib xi prodott il-bank biex jgħinni biex jinixxi karozza. Jekk jiena pereżempju rrid insifer, jew inkella rrid nbiddel l-amara, saħansitra nixtri d-dar tiegħi, jew inkella nbiddel id-dar tiegħi, jew nixtri oħra pereżempju, jew inkella pereżempju self fuq businesses, daw ġeneralment kollha issib. Issib xi ħaġa, xi loan li inti ħadd tilħaqlek l-għan tiegħek li inti tixtieq speċi ta'. Kif wieħed jipprepara dan il-loan hija daqsxejn ukoll sens ta' edukazzjoni. Jiena pereżempju n-nies ngħidilhom immaġina inti jiġi xi ħadd għandek ngħidu li isma' tieni naqra mit-telf ta' mbagħad inti jagħmlok. Ma jkunx il-każ, inti l-importanti huwa li tibda daqsxejn relazzjoni mal-bank li inti ħadd tkun. Per eżempju, jiena jekk titħollok il-paga l-bank, tibda ġemma, tibda tfaddal, mhux inti ħad titħol u ħad tippretendi per eżempju li dak li jkun minn ma jafekx diħel mill-bib u ħajselfek. Aħna li naraw per eżempju li kien hemm ċertu storja, xi ħadd mill-paga, poġġa xi ħaġa tgħid tara mela dan għandu għan. Per eżempju, jinaf biex jibni daru. Ġeneralment aħna dejjem naraw li jkun hemm kontribuzzjoni biex inti tixtri d-dar tiegħek. Aħna nippruvaw nadukaw in-nies ngħidu li isma' tiġi illum u tgħidli rrid illum l-għada, trid tibda taħseb għalihom dawk l-affarijiet. Nara x'irid nagħmel jekk pereżempju jinaf irid il-banek ifittxu li jkollok post tax-xogħol. Sigur. U mhux il-banek biss għax aħna mhux ħandaħluk f'xi lowm wara 6 xhur forsi tispiċċa bla xogħol u mbagħad kif ħadd tagħmel biex tħallas. Ġeneralment aħna dawn l-affarijiet ngħidu l dak li jkun biex jibda jaħseb għall-futur tiegħu ġeneralment. Semmej diversi dokumenti li jista' jkollu bżonn il-bank, għaliex tintalab din id-dokumentazzjoni u għaliex il-bank jitlob polza ta' assikurazzjoni. Mela ħanibdew l-ewwel ħaġa. L-iktar li nitolbu dokumenti s-intendi fej jitħol serf daqxie iktar u komplikat. Per eżempju,
Inqas ikkomplikat, pereżempju, xi ħadd ħajxi karozza naru l-paga dieħla naru li jaffordja l-pagamenti li huwa li jista' jgħix il-ħajja normali tiegħu u jħallas lilna wkoll. Forsi l-ammont ma jkunx daqshekk kbir. Daqshekk l-ammont ma jkunx daqshekk kbir, dak huwa tip ta' self ngħidulu aħna inqas ikkomplikat. U mbagħad nidħlu fejn pereżempju dak li jkun jiġi biex jixtri daru. U inti tista' timmaġina li inti aħna bħala banek. Qed inselfu l-flus tad-depożitanti tan-nies. Allura ridu noqogħdu attenti. Ħafna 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 li dak almenu l-flus li qed inselfu ħajmorru għalan li suppost. Mela fosthom pereżempju jiena fjek xi ħadd ħanieħdu din li ħadd jieħulhom biex tixtri dar. Nitolbu pereżempju naraw il-konvenju li huwa veru l-ammont li hija tiegħek, naraw il-karti li tina l-perit tiegħek biex naraw li l-valutazzjoni hija kemm qed jgħidlek il-venditur li ħajbiħlek id-dar, naraw il-pjanti, naraw li jisu dak li jkun qed jagħmel sens. Għax aħna jekk nafu li għandek xi ħaġa pereżempju fil-permess, nafu li jekk inti mhux ħadd mur tajjeb. Mhux ħammorru tajjeb aħna lanqas. Il-bank irid jara illi dak li qed tixtri inti huwa tajjeb. Għax l-istess ħin jisu ħadd jgħinek ukoll. Ikun bil-fors, għax u qisu aħna qisna partners ma' dak li jkun ħajġi jsellef magħna għax qed intuħ il-flus biex hu ħareġ flus ukoll, allura ħarridu naraw li se tixtri ħad tkun tajba u jkun lan li tixtri inti. Pereżempju li kont se ngħid, pereżempju jiena nunkli li ngħid isma' nara villa. U tgħid tisma' dil villa wert titta għax suppost 300,000 ma ħajtieni 200,000. Imma aħna rridu naraw li inti dawk il 200,000. Mhux hekk. Ta' fordjom. Għalkemm ma ħarġgħu villa. Pereżempju qed nesaġġel ħafti. Imma pereżempju jiena ma xi ħaġa fiha di ma jistax ikun. Mhux hekk eżatt. U mbagħad aħna mid-dokumentazzjoni li joruna l-periti u jekk nindunaw li hemm xi ħaġa li mhux qed issegwi qisu ġeneralment. U fejn jidħlu spejjeż forsi tista' tispjegalna aktar fit-tettal. Xi spejjeż ikun hemm involuti? Spejjeż, issa skont meta għannitħlu l-inqas inkomplikati ma tantx għandek spejjeż, ġeneralment skont bien huma affarijiet żgħar m'għandekx spejjeż ħafna. L-ispejjeż li għandek meta inti pereżempju jiena fħad uħu self għad-dar barra li inti ħad toħroġ il-parti tiegħek, trid ukoll taħseb, pereżempju jiena għall-bolol, għall-ispejjeż tal-perit, dak huma qatt tiegħek personali. Pereżempju jekk inti tħajjar biex tara xi dar antika u tara li hemm ħafna eredi, pereżempju biex ibeħħu ilek, dak naraw li hemm ħafna riċerki, mela għandek ispejjeż iktar ma' nutar tiegħek. U mbagħad kif konnedna l-ewwel għandek bżonn il-polozz tal-assikurazzjoni, dak skont x'tixti inti kulħadd skont butu aħna ngħidu, speċi jiena f'jekk jiena ngħid isma' nixtieq polza tal-assikurazzjoni ma nixtieq nġemma' magħha wkoll, trid taħseb għaliha. Għax inti meta tiġi jiena fl-aħħar tax-xahar ma tridx toqgħod tgħid jara naqra laqas fadalli biex ngħix jew laqas. Huma affarijiet illi tajjeb li tkun tafhom jiġu spjegati lilek meta inti ħadd idħol għal dan il-commitment ta' lifetime kważi ħanejtek. U kemm idu mill-proċess tal-applikazzjoni mill-bidu sal-aħħar? L-applikazzjoni jessaġ nerġgħu ngħidu skont dak li jkun. Pereżempju jekk inti qed ngħidlek kif mela rajt karozza ġejt biex tixtriha, ġibtina d-dokumentazzjoni kollha rajnik that easy. Rajt dar. Mela, sakemm iġibina d-dokumenti kollha. Pereżempju tittieħu l-perit fuq il-post inti, mela dak il-perit irid jimlilek il-karta. U mbagħad irid iġiblek il-pjanti, in-nutar tiegħek irid jagħmel ir-riċerki. Qabel aħna pereżempju naraw u napplikaw lek għal kollox li tgħid isma' pereżempju aħna fordjaw lek il-pagamenti. Sakemm ukoll kollox plain sailing m'għandniex affarijiet kbar. Imma jekk fejjed flu. Jekk pereżempju jiena fin-nutar tiegħek jgħidlek isma' wek għandi ħafna eredi ta' mela speċi ħadd istenna ftit. Jiġifieri aħna ġeneralment naħdmu pari passu ma' daw in-nies professjonali. Skont pereżempju jiena qed ngħidlek ġeneralment jekk kollox jekk ukollok id-dokumentazzjoni kollha u that it is ifhimni kull bank għandu ħafna ferat u ġo kull fera jkollu ħafna applikazzjoni. Ultimately kulħadd mill-istess sors irid, jiġifieri qed tistenna li ħajkun hemm daqsxejn dewmin. Għax imma dewmin qed ngħidu kemm eżempju. Pereżempju jkollox jimxi. Jekk hu personal loan m'għandikx iktar minn 3 ijiem l-iktar li qed ngħidlek u jekk pereżempju jien naf għandek xi loan fuq dar, bejn tlieta jew sitt mhux dejjem, mhux dejjem. Skont qed ngħidlek skont il-karti li jkun id-dokumenti. Il-karti u jekk tilta għax ma xi problemi li jista' jkun jdewwimlek l-applikazzjoni tiegħek. Eżatt. Grazzi ħafna, Kristin, kif ikoll.